In-nies taw sinjal ċar li qed jifhmu t-tiġdid li għaddej minnu l-Partit Nazzjonalista u jridu jkunu parti integrali minnu. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrin Delija waqt laqgħa li kellu mal-kunsillieri u kumitati sezzjonali mid-distretti 11 u 12 fil-Mosta. Idrin Delija ringrazzja li daw kollha li taw donazzjoni għaliex urew li jemmnu fil-Partit Nazzjonalista u jridu li dan ikun il-vuċi tagħhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li triq hija twila imma bis-sosten tan-nies xejn mhuwa impossibbli. Pajjiżna jixraqlu partit li jrid jagħmel tassew id-differenza fil-ħajja tan-nies qal Idrin Delija u matul il-maratona ġbir ta' fondi tal-10 ta' Diċembru bagħtu l-messaġġ li lesti jerġgħu jemmnu lill-Partit Nazzjonalista. Idrin Delija qal li l-Partit Nazzjonalista qed jerġa' jkun id-dar naturali tal-ħaddiema, tal-istudenti, tal-familji, tan-negozjanti, ta' dawk li huma dgħajfa u ta' dawk kollha li huma ta' rieda tajba. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li min jikkritika lil dak li huwa ħażin mhuwiex negattiv imma żied illi mill-kritika l-Partit Nazzjonalista irid issa joffri s-soluzzjonijiet. Idrin Delija qal li huwa naċċettabbli li llum f'Malta hawn mal-100,000 persuna f'riskju ta' faqar u staqsa jekk minkejja l-ftaħir tal-Gvern dwar it-tkabbir ekonomiku kienx hemm titjib f'affarijiet li jolqtu lil kulħadd bis-saħħa, l-ambjent u s-sigurtà. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal illi kien Gvern Nazzjonalista illi bena l-ekonomija tagħna fuq medda ta' 25 sena u kompla li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jippjana għall-futur ta' pajjiżna. Idrin Delija saħa illi s-somma miġbura matul il-maratona tabbi lill-Partit Nazzjonalista bir-responsabilità iżda wkoll bil-kuraġġ. Huwa qal li tmexxija ġdida se tiżgura li l-Partit Nazzjonalista jkun qiegħed jitkellem bil-lingwaġġ tan-nies.